Filwaqt li jinnota r-riżenja tad-deputat tal-Oppożizzjoni Ryan Kallus mill-Bord tal-Artijiet, il-Ministeru għat-Trasport, Infrastruttura u Proġetti Kapitali wera tħassib tiegħu għall-logħba politika li qed tipprova tilgħab l-Oppożizzjoni għad-dannu tal-istituzzjonijiet. Il-Gvern saħaq li l-kwistjoni prinċipali hija l-kredibilità li l-Oppożizzjoni hija nieqsa minnha. Il-Gvern fakkar li l-ġimgħa l-oħra meta kienet jitkellem fil-Parlament, il-membru parlamentari Ryan Kallus wera nuqqas taqbil mad-deputata oħra tal-Oppożizzjoni Marta Sportelli li qalet li l-partit m'għandhomx jibqgħu bir-rappreżentanti tagħhom fl-Awtorità tal-Ippjanar u l-Awtorità tal-Artijiet. Nemmen illi m'hemmx għalfejn inkunu rappreżentanti bil-qiegħda fuq il-bord. Xejna nifhem il-punt tal-Onorevoli Marta Sportelli u nasab biex naqbel miegħu, però fl-aħħar mill-aħħar irrid ikun hemm trasparenza fil-bord tal-Gvernaturi. Anzi, fl-Awtorità tal-Artijiet, skużani. Kif tixed din id-dikjerazzjoni d-Deputat Nazzjonalista Ryan Kallus iġġustifika li hu għandu jibqa' membru tal-Bord tal-Gvernaturi tal-Awtorità tal-Artijiet biex jassigura trasparenza. Din l-istqarrija fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż saret wara li ttieħdet id-deċiżjoni li suppost għaliha ir-rappreżentant tal-Oppożizzjoni irreżenja. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal li l-familji u n-negozji Maltin u Għawċin ma jistgħux jafdaw lil Partit Nazzjonalista li jmur kontra dak li jkun għadu kif qal. Il-Partit Laburista qal li Kallus irreżenja u bħala ġustifikazzjoni ġab deċiżjoni li ttieħdet f'Awwissu li għadda. Dan jagħti daqqa ta' ħarta kbira l kwalunkwe kredibilità li seta' kellu l-Partit Nazzjonalista, anke jekk meta wieħed jitkellem dwar l-artijiet ftit li xejn seta' kellu wara dak li għamel Jason Azzopardi kif ikkonfermat minn rapporti differenti tal-Awditur Ġenerali, saħaq il-Partit Laburista fi stqarrija separata. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.